infatti l-addomen tagħha huwa boċċu huwa naqra iżjed qasir ukoll, hija sewdanija u minn barra fekk għandha wkoll il-ġwien ħaj tagħha li huma qsar. Ġiena boċċina u żgħira. Ħelwa ħafna. Minn barra fekk ukoll in-naħla Maltija nafwa għal ħafna żmien dejjem konna ngħidu li hija aktar aggressiva. Niftakar minn mindu bdejt naħdem ma' naħala dejjem kien jgħidu li attenta jekk ħad tiġi fil-post tiegħi għax għandi naħal Malti u dak aggressiv, il-bislu sow għax jaqbad u jnigges, hija daqsxejn ta' storja li mhijiex ibbażata f'fatti fil-verità kif sirna nafu. Li għandu għal-naħal Malti igerger ħafna, jagħmel ħafna għaġeb. Kif jgħid l-Ingliż, all bark, no bite, essenzjalment. Infatti, parti mill-istudju li għamilna sibna li meta tiftħil